Din il-problema jeħtieġ li tkun solvuta mill-aktar fis. F'din is-sitwazzjoni l-aktar li jtibatu huma l-pazjenti u għalhekk jeħtieġ li din il-problema tkun solvuta. Sostna l-editorjal ta' il-Malta Independent fej taħarsa lejn is-sitwazzjoni preżenti f'San Vincenz de Paul bil-kwistjoni tkompli sejra lura kif issa jispikkaw l-irjus ibsa. Il-gazzetta qalet li din l-istorja sa twalet wis u ta' tħarsa li l-sitwazzjoni kurrenti bil-President tal-MUMN jindika b'mod ċar li ma jridx li l-Ministru Ġotjen Abela ikun Ministru tas-Saħħa minn flok Chris Fern meta u jekk id-Deputat Prim Ministru imur minn flok Helena Dalli fil-Kummissjoni Ewropea. It-tlieta li għadda Net News saqsa dwar dan kollu lill-Ministru Ġotjen Abela kif is-sitwazzjoni kompli tigrava bil-infermiera għadhom ukoll ibatu l-konsekwenzi. Il-Ministru għalinna li kuntent li fl-aħħar ġimgħat iddaħlu 77 infermier ġdid. Kumment li kompla grava situazzjoni kif l-MUMN saħqet ma' Net News li 77 infermier mhux biżejjed. L-editorjal tal-Independent qal li għalkemm il-Ministru tal-Anzjani qal il-bibien miftuħa diskussjoni sa issa ma sar l-ebda kambjament għall-aħjar, anzi l-oppost. L-editorjal qal billi qal l-MUMN żgur li tixtieq li din il-problema tkun solvuta għax bis-sitwazzjoni qed ibatu numru ta' infermiera dan apparti li qed ibatu l-pazjenti u l-qraba tagħhom.